Iċ-ċifri dwar il-finanzi tal-Gvern juru li bejn Lulju u Settembru li għadda, il-Gvern kellu surplus ta' kważi 128 miljun euro. L-NSO jgħid li matul dan il-perjodu, it-tħul tal-Gvern kien ta' 1234 miljun euro, żieda ta' 75 miljun meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2017. Joħroġ ukoll li fl-ewwel 9 xhur tas-sena, it-tħul tal-Gvern żdied b'285 miljun euro, dan minħabba żieda fit-tħul mit-taxxa. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li n-nefqa pubblika żdiedet b'222 miljun euro biex fost oħrajn żdiedu l-benefiċċji soċjali u tjiebu l-pagi tal-ħaddiema fis-settur pubbliku. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li sal-aħħar ta' Settembru li għadda id-dejn tal-Gvern naqas bi kważi 326 miljun euro. Joħroġ ukoll li l-garanziji tal-Gvern fuq id-dejn naqsu b'aktar minn 338 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Flimkien tnaqqis ta' 664 miljun euro li jfisser l-akbar tnaqqis fl-obbligi tal-Gvern li qatt ġie osservat fl-istorja ta' pajjiżna. B'reazzjoni il-Gvern qal li permezz tal-qagħda tajba tal-finanzi tal-Gvern qed iwettaq programm ta' tnaqqis fit-taxxi, benefiċċji aħjar u l-akbar nefqa kapitali fl-istorja ta' pajjiżna. Qal li din l-amministrazzjoni se tkun l-ewwel waħda li se tnaqqas il-pis tad-dejn pubbliku u l-garanziji tal-Gvern, pass importanti biex tinbeda Malta ta' qagħda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.